Il-World Economic Forum hija organizzazzjoni indipendenti li twaqqfet 40 sena ilum u li hija jbbażata fl zvizzera Fost il-miri tagħha hemm dik li jittejeb l-istat tal-kompetitività tal-pajjiżi fid-dinja. U dan billi kull sena tippubblika e analiżi ta' settur differenti li jifformaw il-bażi li fuqa jimxu dawn l-istess pajjiżi. Il-World Economic Forum tanalizza xi jkun qed jgħin u xi jkun qed il-kompetitività ta' pajjiżi partikolari fl aħħar rapport tagħha publikat l-erba il-World Economic Forum għamil dan l-eżerċizzju fil-konfront ta' pajizna. Jirriżulta li żewġ elementi riskont il-World Economic Forum mhumiex jgħinu l pajizna biex ikun wieħed kompetittiv huma il-favoritizmi u innu għasta trasparenza fid-deċiżjonijiet tal-Gvern. Ma dawn hemm ukoll il-burokrazija u l-ineffiċjenza tal-Gvern. U waqt li sena ilu kienu 4.5% illi qalu li l-korruzzjoni hija fattur li tfixka il-persuna biex jagħmel il-negozju f'Malta, dan in-numru is-satela għal mija Il-World Economic Forum jisu koll l ta' toroq ir-rata qawwija ta' dejn, ir-rata baxxa ta' studenti li jkomplu jistudjaw wara s-sekundarja u ir-rata baxxa ta' nisa fis-suq tax-xogħol bħala fatturi oħra ewlenin li jxekklu il kompetittività ta' Malta.